Diskussjoni fuq il-paġna tal-MFA tal-Facebook illum il-ħamis ir-raba' jum ix-xahar ta' Ottubru fejn qed noqorbu għal żewġ logħbiet oħra match day 3 u 4 mill-UEFA Nations League Group D3 għat-tim nazzjonali tnejn away nhar il-ħamis tal-ġimgħa d-dieħla kontra l-Kosovo u mbagħad tliet jiem wara fl-14 ta' Ottubru jkun il-ħadd kontra l-Azerbajġan f'Baku. Impedi diffiċli miegħi mill-ewwel il-coach nazzjonali Ray Farrugia illi miegħu ħankunu qed nitkellmu proprju dwar dawn iż-żewġ logħbiet. Ray, insellimlek waslet ġimgħa oħra impenjattiva, ġimgħa oħra diffiċli, bdejna b'telfa kontra l-Gżier Faroe, diżappuntanti però mbagħad ġidru mal-Azerbajġan home. Kif qed tħares hej dawn iż-żewġ logħbiet l-impenji li ġejjin speċjalment wara l-wirja inkoraġġanti li kellek mat-tim tiegħek home mal-Azerbajġan. Kon kontent ħafna bil-wirja kontra l-Azerbajġan, diżappuntat bil-riżultat tal-Faroe Islands għax jiena għalija telfija telfa, tilab tajjeb u titlef għalija xorta telfa. Però il-logħba tal-Azerbajġan naħseb irkuprajna tajjeb wara telfa ta' 3-1 mal-Faroe Islands u sodisfatt ħafna bil-wirja. Jiġifieri nisperaw issa li daw il-ġiex logħbiet li mhumiex faċli, diffiċli speċjalment il-Kosovo. Naħseb li hu l-aħjar tim fil-grupp. Hija logħba diffiċli, però kull logħba hija diffiċli għalina. Irridu nippreparaw tajjeb, nippreparaw bis-serjetà kif qed naħdmu u nisperaw li fil-futur nibdew inġibu riżultati ħafna aħjar mid-dro tal-Azerbajġan. Nafu li għandna grupp diffiċli ħafna, l-Polza m'għenitniex ma kienx ħanina magħna, ewwel mal-Kosovo u l-Azerbajġan. Kif qed tħares jgħidu żewġ logħbiet il-preparament tixtaq fuq l-avversarji anke mvista wkoll ta' tlieta jew erba' match days oħra li għadhom kemm għaddew jew ġejjin tal-kampjonat, jiġifieri fiżikament il-plejers ikunu daqs aħjar. Isim, fiżikament żgur ħajkunu aħjar il-plejers tagħna. Jalla ma jkollniex injuries qabel ma nitilqu. Rigward il-Kosovo nafhom sew nafhom studnijajnihom, għandhom plejers tajbin fil-Bundesliga. Fil-lig Belġjan, fil-lig Hollandiż, jiġifieri daw għandhom skwadra. Barra minn hekk daw kellhom id-dritt li jagħtu passaport ħames plejers li kienu tiġalabu ma' nazzjon ieħor peress li Kosovo huwa pajjiż ġdid, allura l-FIFA tagħhom id-dritt li jistgħu jilabu ma' Kosovo. Jiġifieri dawn huwa l-aħjar tim, però aħna qed nippreparaw sew għal daw il-logħbiet. It-technical team qed kważi nkunu hawnhekk kuljum. Ġota għali, naraw il-videos u nippreparaw u x-nistaw nuffollowjaw il-players, nkellmuhom, nibatu għalihom, nuruhom il-clips. Iġifieri aħna qed nagħmlu minn l-almu tagħna biex l-affarijiet jibqgħu jimpruvjaw u mmorru l-quddiem. Id-dro ta' wieħed wieħed mal-Azerbajġan lura 3 jew 4 ġimgħat ilu, it-tnejn 10 ta' Settembru kien tas-sena 2018 match dejtu Malta-Azerbajġan Stadium Nazzjonali li sbaħ momenti id-dro ta' wieħed wieħed fis-servizz li jmiss. Lura ma'kom wara servizzi li segwejna illi ġeddidna l-memori ta' dro kontra l-Azerbajġan home, l-aktar moment importanti f'din l-intervista mal-coach nazzjonali Ray Farrugia propju qabel ma nhar it-tlieta il-kontinġent jitlaq lejn il-Kosovo propju
is-sejħa tal-iskwadra, l-iskwadra provizorja għal dawn iż-żewġ lobiet. Skwadra ta' 24 plejer rej. Ftit tibdil mill-aħħar lobiet il-kommenti tiegħek waqt li qed narawha wkoll it-telespettaturi fuq Facebook qed jarawha dwar il-plejers magħżula u dawk assenti f'din l-iskwadra li ħattellhom jekk il-Kosovo u mbagħad eventwalment l-Azerbajġan. Ġejna għażilna skwadra u rejna fiduċja qed naraw nuru fiduċja f'dawn il-plejers, imma introduċejna issa il-Jay Grek, il-Kane Attart u hemm Bjorn Christensen. Aħna fil-bidwa tal-speċjalment tal dil competition ikun hemm skwadra b'esperjenza u biż-żgħażagħ biex daw jitalmu minn dawk li għandhom l-esperjenza u naħseb qed taħdem tajjeb ħafna. Hemm għandna neqsin lil Zek Muscat li Zek Muscat sfortunatament hu injured. Il-biraħ kellimni hu għandu injury u qed jieħu treatment darbtej kuljum. Għandna lil Luke Gambin li għallidna li ma jistax jiġi għall-istess kemm isib postu fit-tim ta' Crawley, għax ifimni, dan għadu għamil minn Luton mar ma' Crawley u għadu fil-bidu tiegħu. U l-plejer li ħolli m'hemmx l-iskwadra huwa Ryan Fenneke ħadd sospensjoni twila, jiġifieri mhux qed jilgħab xorta għadu fil-pjanijiet tagħna l-futur, però ifimni xahar ma tilab xi jadaq xejn. Dan ma dik hija l-iskwadra, skwadra b'esperjenza, skwadra biż-żgħażagħ, issa qed naraw li qed indaħlu iżjed żgħażagħ. Nistgħu ndaħlu iżjed imma hemm ġiex lobiet tal-under 21 qualifiers ma nistgħux nieħdu iżjed players, però hemm iżjed players li qed inħarsu lejhom għall-futur. Dak kien il-kumment imma tal-coach nazzjonali Ray Farrugia propju tajna d-dettalji wkoll tal-iskwadra ta' 24 plejer illi flimkien mal-kontinġent nhar it-tlieta ħadd titla' dawn iż-żewġ lobiet match day 3, match day 4 minn dan grupp D3 tal-UEFA Nations League Kosovo kontra Malta il-Ħamis 11 ta' Ottubru il-ħadd, 3 wara 14 ta' Ottubru Azerbajġan Malta. Nsemmulkom, natukom il-kumplament tal-ġurnata tajba.